Matul il-ġurnata tas-Sibt tresqu l-qorti 3 irġiel arrestati waqt rejd fil-Ħamrun nhar il-ħamis li għadda li ma rejdu waqtu nstabu 40 kilot ta' droga allegatament kannabis. Austin Mallija ta' 33 sena u Michele Artale, Taljan ta' 47 sena, ma natawx il-ħelsin mill-arrest wara li ġew imresqa l-qorti mixlija b'possess ta' droga allegatament kannabis misjuba fl-istess operazzjoni. Flimkien ma' dawn iż-żewġ tirġiel tressaq il-qorti wkoll Taljan ieħor ta' 43 sena, Sandro Lopresti, li ġie arrestat waqt li kienet għaddejja l-interrogazzjoni ta' tnejn l-oħra permezz ta' mandat. Huma ġew mixlija wkoll li importaw li assoċjaw irwieħhom biex tinbih u tiġi traffikata din id-droga u li kellhom fil-possess tagħhom din is-sustanza f'ċirkustanza li turi li ma kienitx għall-użu esklusiv tagħhom. Fil-qorti d-diviża mmexxija mill-avukati Christopher Kirkop u Arter Azzopardi talbu għal ħelsien mill-arrest. Madankollu il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Kevin Pulis u Jonathan Kassar oġġezzjonaw għal din it-talba. Dawn tal-aħħar argumentaw li l-investigazzjoni brabta ma' din is-sejba għaddejja u tista' twassal għal iżjed sejbiet u għad hemm xhieda pajżan li qed trid titla' tixed. Għaldaqstant jekk dawn jingħataw il-ħelsien mill-arrest din ix-xhieda tista' tiġi kontaminata. Il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ ma leqetx it-talba tad-diviża għal ħelsien mill-arrest u għalhekk it-tliet irġiel se jinżammu arrestati. Madankollu biqbil bejn id-diviża u l-prosekuzzjoni, iż-żewġ Taljani ser jinżammu arrestati b'mod separat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u l-Malti ser jinżamm arrestat fit-taqsima forensika fl-Isptar Monte Carmeli fuq talba tal-istess diviża, dan anke jekk ma jbati mill-ebda kundizzjoni mentali. Dan qed isisa biex kun evitat kull kuntatt bejn l-akkużati. Fuq talba tal-prosekuzzjoni 3 akkużati kellhom l-assi kollha tagħhom iffriżati.